Martin, hawnhekk qegħdin fil-bar famuż li jaraw ħafna Maltin kważi kull nhar ta' tnejn ħajjerġgħu jibdew jaraw minn Ottubru mhux hekk. Il-bar ta' Poli fil-serje ferm popolari televiżiva Strada Stretta. L-għonet, il-bar ta' Poli huwa invenzjoni tagħkom jew ħadtuh minn xi bar li verament eżista fi Strada Stretta? Meta morna għand il-persuna li eventwalment bnieh, sirna nafu li dal-persuna qiegħed jirrenova ċertu barijiet fi Strada Stretta stess. F'temp ta' 4 minuti pinġinna sketch ta' bej wieħed ieħor kif se jkun qed jidher u morna għalih għax ovvjament ħafna drabi hemm din l-idea li għax xi ħaġa tal-passat kull ma kien hemm injam 4 kaffi u full stop. Imma le fil-verità, u speċjalment fil-ħamsinijiet kien hemm ħafna kuluri u kollox irid ikun vera ħaj. U l-barijiet dak iż-żmien kienu jżommuhom kollox spick and span, ġifieri kollox perfett kif ikun. Ġiet tħalt hawnhekk inti insejt daqsxejn mill-ġurnata tiegħek, speċjalment tal-baħrin u hekk biex jintertenjawhom, u rridu jsibu kollox sabiħ. Ovvjament, peress li konna ħammurru fil-50s, speċifikament fil-58, fejn kienu diġà qed jinqelbu xi affarijiet jinbidlu. Jekk nisbaljaw fuq id-dettall, l-nies ħataqtaħħom mir-realtà li tkun bnejt, taħdem kontrik stess. Allura iva, tfajna ħafna effort meta ġejna biex nibdew fid-dettall. Il-fliexken, il-kaxxi, l-imsielet, ix-xar, il-makeup, kollox li tkun ta' dak iż-żmien u jifakkar in-nies ta' dak iż-żmien tinsix li aħna maħniex qegħdin immorru fl-istorja il-bogħod ħafna li tista' tirranġa ftit żgħira ukoll bl-immaġinazzjoni u x'joqgħod u ma joqgħodx. Le, tkun korrett. Ifhem diġi li kellna xi żbalji nemmulaw, però jkunu irqaqat. Kull xenarju, kull sett huwa importanti anka fi Strada Stretta. Però fejn qegħdin hawnhekk il-bar ta' Poli, kemm jilgħab ir-rwol importanti fl-istorja dik li rajna u forsi anke fl-istorja li se tibda fit-tminija. Jilgħab ħafna li dawn il-barijiet kienu l-mutur ta' Strada Stretta, l-mutur ta' parti importanti ekonomika importanti ħafna mill-istorja tal-belt. Tinsix li meta kienu jinżlu l-baħrin wara ħafna żmien li kienu jibaħru, hemm kienu jmorru jfittxu qed tifhem, hemmhekk kien hemm il-flus, hemmhekk kien hemm ħafna nies li familja naf jissorprenduk kemm kienu jkunu intelligenti jew makakki. Ħafna drabi pereżempju xejn ma kienu jkun għal xejn, forsi f'dal bar partikolari ma taraħħiex. Imma wara l-bar pereżempju kien ikollhom mera, ma kienx ikollhom mera għal xejn biex meta qed jagħtu dwarhom in-nies, kienu qed jaraw kollox xorta. Ħafna dettalji żgħar li huma kienu armati ħafna, preparati ħafna għalihom. Pauline hija perfezzjonista. Pauline l-attriċi qed ngħidu. Hija perfezzjonista. Bħal l-atturi kollha li għandna fi Strada Stretta u għalhekk huma bravi ħafna tassorbi dak li tara madwarha. Allura tkun taf fejn għandha tmur bil-karattru qed tifhem. Ħafna drabi xi kultant ftit li xejn tgħidilhom x'għandu jsiru ma jsirx għaliex jiġu diġà preparati. Allura ħafna drabi tkun kwistjoni ta' tweaking, isma' dik il-linja forsi hekk u mhux hekk, imma tixorbok mill-ewwel. Għax il-karattri fi Strada Stretta huma vera 360 degrees, they're not flat characters, għandhom ħafna aspetti. Poli hija waħda minn dawk il-karattri. Huwa mix kumpless ħafna ta' nukleu ta' nies li qed jagħtu 300%. Ġi fosthom l-atturi, id-diretturi, l-edituri, il-production team, il-xar, il-makeup, il-kostum li għamel differenza kbira ħafna. Inti tinsix li drama Maltija kellha tadatta għall-udjenza Maltija u l-udjenza Maltija mhijiex xi ħaġa daqshekk faċli. Biex niftehmu trid b'xi mod jew ieħor tħossha parti minnha. Allura għati ħafna aspetti. Hemm aspetti li jogħġbu liż-żgħar, hemm aspetti li jogħġbu lill-kbar u hemm aspetti li jogħġbu lil koppji għadhom żgħażagħ. Fil-fatt intlaqgħet tajjeb ħafna wkoll minn koppji li jew minn nies li fil-verità qatt ma raw it-television Strada Stretta. U naħseb li hija riżultat ta' dan l-efforts ta' kulħadd. Il-produzzjoni Maltija qed narawha dal-aħħar dejjem tiżviluppa b'mod sorprendenti, ġifieri ikun hemm daqsxejn repetizzjoni mbagħad f'daqqa waħda jerġa' jfaqqa xi ħaġa ġdida. Meta jiġri hekk tkun ollit l-standards naħseb jiena ta'
xi miss li jiġi wara. L-udjenzi Maltin m'għadhomx jaċċettaw kollox. Jew inkella xi kultant ngħidu li jaċċettaw kollox imma fil-verità l-kwalità vera se jarfuha.